Simon Busuttil kellu pjanat li jerġa' jitfa' n-nomina tiegħu għall-kap tal-Partit Nazzjonalista, pjan li però jidher li sfumalu fix-xejn f'temp ta' ftit sigħat. Din l-aħbar ġie żvelata mill-Gazzetta Kulħadd permezz ta' sorsi informati li fl-aħħar xhur waslu informazzjoni li dejjem kienet pruvata korretta. Kif in-nominazzjonijiet għal kap tal-partit jiftħu nhar it-tnejn u Simon Busuttil mhuwiex mal-favoriti, Busuttil ftehiem ma' Jason Azzopardi biex nhar il-ġimgħa li għadda mar il-qorti ħalli jipprova jerġa' jqajjem il-każ tal-Panama kontra Keith Schembri, il-Chief of Staff tal-Prim Ministru u l-Ministru Konrad Mizzi. Dan bit-tama li b'din it-talba fil-qorti li kienet deskritta bħala bla bażi u dajfa, Busuttil ikollu ma xi qabad il-kandidatura tiegħu. Sorsi fiħdan il-Partit Nazzjonalista qalu li min-naħa tiegħu Jason Azzopardi aċċetta li jieħu sehem f'dan il-pjan bil-kundizzjoni li wara jkun appoġġjat għal kariga ta' viċi kap. Però meta n-nies qrib Busuttil bdew iċemplu lill-Kunsilliera Nazzjonalisti biex jikkonvinċuhom jappoġġjaw lil Busuttil, sabu bosta li wieġbu li diġà huma kommessi ma' kandidati oħra, filwaqt li kien hemm min qal li dawn it-tentattivi tal-lobby l-qrati ma tantx jimpressjonaw. Sansitra kien żvelat li Busuttil ċempel personali lil xi nies iżda mingħajr wisq suċċess, hekk kif il-popolarità tiegħu ħadet daqqa ta' ħarta fil-kwistjoni ta' żwieġ indas. Għalhekk Busuttil, konxu li s-sogra jitlef it-tellieqa, irtira mill-battalja li kienet għadha lanqas biss bdiet. Fil-fatt, il-ħadd filgħodu fuq l-istazzjon tar-radju tal-Partit Nazzjonalista, Simon Busuttil qal li m'għandux ħsieb jikkontesta l-elezzjoni ġenerali, imma se jibqa' fil-partit. Naturalment dan ma jfissirx grazzi Alla li jiena ser nisparixxi, jiena dak li nemmen fih, ser nibqa' nemmen fih. Intant it-telli għal din il-kariga komplet teqlil, war li Adrian Delia u Chris Said konfermaw il-kandidatura tagħhom, it-teżorir tal-Partit Nazzjonalista li eksperixxi Kalaxxone ukoll ħabbar li se jingħaqad f'din it-tellieqa. Dan fil-waqt li David Tejk ukoll qal li lest jikkontesta għal din il-kariga jekk il-kandidati li jkun hemm ma jikkonvinċuhx. U diġà stqar li jemmen li jista' jagħmel biċċa xogħol aħjar minn Adrian Delia u Chris Said. Minna l-oħra, Claudio Grech għadu jtellaw jinizzel, iżda l-aħħar li għalli nistijaw kien li fil-waqt li u fiduċjuż li jista' jirbaħ il-vot ta' tesserati jibża li l-establishment jerġa' jaħdem kontrih biex ma jgħaddix mill-Kunsill Ġenerali, minkejja dan m'għandux ikun esklus mit-tellieqa. Intant il-Gazzetta llum spjegat kif anke Tonio Fenek qed ikun avviċinat minn bosta biex jikkontesta l din il-kariga. Dan wara li fl-aħħar ġimgħat kien voċiferu fil-konfront tal-Partit Nazzjonalista u t-tmexxija ta' Busuttil, però mal-istess Gazzetta Fenek sqar li mhuwiex f'pożizzjoni li jitfa' in-nomina tiegħu.